Mid-deċiżjoni storika tal-isptarijiet għal każ Jean Paul Sofia mill-maltempata Helios għal gwerra fil-Vant Nofsani kollha avvenimenti li mmarkaw is-sena li waslet biex tispiċċa. 12 xahar li fihom ġar minn kollox minn blackouts sa tilwim industrijali għal pariri biex nifriżaw l-iskart. Parir żgħir għal min għandu din il-problema li hija vera li fis-sajf jista' jkollok intejjen. L-iskart organiku l-borża meta tintela tista' tpoġġiha ġol friża. Mbagħad toħroġha inti meta tiġi l-ġabra u hemmhekk il-problema tagħha solvejta u lilna ma toħloq ilna l-ebda problema. Iżda bla dubju li l-2023 se tibqa' nfakra l-kundanna li ngħatat lill-Gvern mill-Qrati Maltin għal darba darbtejn dan kif id-dil tal-isptarijiet ġie dikjarat mhux biss frodi iżda li sar b'kollużjoni jew fi kliem ieħor konfoffa serqa ta' 400 miljun euro li dwar l-Gvern għadu ma għamel assolutament xejn. Il-qorti llum tat raġun lill-oppożizzjoni li ilha mill-bidu nett sa mill-2015 tisħaq li l-kuntratti tal-isptarijiet tal-poplu huma korrotti. Rebħet Malta, rebħet il-ġustizzja, ħarġet il-verità, hemm minna illi fil-wiċċ tal-korruzzjoni ma tista' tieqaf tiġġieled qatt u ma taqta' qalbek qatt. Din Malta tagħna, din Malta li rridu. Intant apparti l-gwerra li żviluppat fl-aħħar xhur f'Gaza, kellna wkoll ġrajja oħra fl-2023 illi fuqha tkellem pajjiż sħiħ ir-reżiljenza tal-ġenituri ta' żagħżugħ Jean Paul Sofia. Hawn rajna kif il-Gvern baqa' jsabbat saqajh tant illi vvota kontra l-mozzjoni tal-Partit Nazzjonalista li tinħatar inkjesta pubblika u quddiem dan kollu r-rabja tan-nies kienet evidenti. Isabel Bonnici ma baqgħetx weħida, il-folol protestaw u Roberta Bela kellu jbaxxi rasu. Dan huwa l-bidu, nixtiequ nkomplu naħdmu ovvjament biex ikollna liġijiet aħjar biex kemm jista' jkun fl-aħħar tas-sena l-istatistika tkun dejjem inqas mis-sena ta' qabel. Nieħu pjaċir kieku nara zero, dik il-mixja tiegħi. Biex ma jmut ħadd, ħalli jibni ma jkunx vital xejn. Dawn huma biss uħud mill-avvenimenti li se ngħixu mill-ġdid permezz tal-programm Net Live il-ġimgħa fil-għaxija, edizzjoni speċjali li matula nerġgħu ngħixu pass pass it-12 xahar li għaddew.